Il-ħadd filgħodu f'diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex saru l-purċissjonijiet ta' Kristu l-Xost. Tradizzjoni li għadha b'saħħitha sew f'pajjiżna. Dan minħabba l-parteċipazzjoni tan nies fil-purċissjonijiet u anke min-naħa tat-tendenza. Il-festa tal-Eid hija meqjusa bħala l-ikbar festa liturġika għaliex tirrappreżenta il-qawmien ta' Ġesu Kristu mill-imwiet. Bormla, il-Birgulista u l-Kalkara iċċelebraw il-jum tal-Eid bil-kbir. Purċissjonijiet briju banet u nies devoti li ħonqu l-bliet tal-Kottonera. F'Bormla ltqajna mal-aktar bandist anzjan fil-lokalità John Aquilina li magħna reġġa' lura l-arloġġ u tagħna ħiel ta' kif kienet issir il-purċissjoni tal-Irxox ta' daru. Niftakarni li l-ewwel darba fin-1955 meta ħriġt indoq konna nibdew fis-6 ta' filgħodu. Min-naħa ta' Santa Elena naslu għaw u nieħu l-Irxox u nagħmlu l-purċissjoni u nispiċċaw għal xi 9-9 Mbagħad konna nistruħu naqra u morru naraw tal-Birgu. Festa ta' ferħ fis-Srinna x'marċi jindaqqu għal din l-okkażjoni. Biss hawn ħafna stili ta' banet iddoqqu stili oħra. Nagħtu każ aħna ndoqqu l-marċi regolari. Ħansemmi tal-Birgu li jdoqqu l-valsis jagħdulhom ukoll. Is-Senglejani ma ċċelebrawx binqas din l-akbar festa tal-Knisja Universali. Iżda l-purċissjoni tal-Irxox tkun kemm xejn differenti minn dik titolari u purċissjonijiet oħra, kif jispjega John Farrugia, il-persuna inkarigata minn din il-purċissjoni. Tal-Irxox tikollok il-kapitlu għaw l-arċipriet, il-assessin, l-abbatini, ovvjament ikollok il-tentinabru, il-mazza, il-bazilka, ġifieri simili bħal tal-festa. Ovvjament l-għajt il-kbir huwa għal-Knisja huwa l-ikbar festa bħalma jaf kulħadd. Edmond Buġeja, reffieħ ta' kull sena ta' din l-istatwa, għasammana x'tagħmel refa tajba. Qalbek soda u tuħu pjaċir. Fil-Birgu għal din il-purċissjoni, ir-reffija ma jkunux magħżula, iżda jerfa' fija kull min jixtieq waqt il-purċissjoni. Dejjem hekk kienet ma' tradizzjoni tagħna li ma nilfux. Biex kulħadd jieħu sehem fl-istess kien, tifhem. Għax meta tkun il-livell ċertu nies biss. Hekk kulħadd jieħu jbiċċa u jieħu sehem tradizzjoni tagħna. Il-Birgu għu tradizzjoni qawwija u kemm ta' ġimgħa kbira, kemm tal-Ister u l-Kottonera magħrufin għall-Irxoxtu. Il-mod ta' kif jiġi ċelebrat. Intant ma' 3 tibliet fil-Kottonera li ċċelebraw din il-festa din is-sena ingħaqdet magħhom il-Kalkara wara nuqqas ta' 18-il sena peress li din il-purċissjoni kienet ġiet imwaqfa permezz ta' digriet fid-disajnijiet. Waqt li kienu għaddejjin il-purċissjonijiet f'dawn il-lokalitajiet, fil-Kalkara kienu għaddejjin l-aħħar preparamenti għaliex din il-purċissjoni toħroġ fil-għaxija. Tkellimna ma' Johnny Tincini, membru tal-Għaqda Mużikali San Giuseppe. Mexxejna il-kastana kemm il-kurja kif ukoll ma' il-pulizija, rajna jekk magħhom jekk tistax issir l-attività. Finalment kien hemm qbil unanimu illi din l-istatwa terġa' titgawda. Dawn huma bis-suħut mill-lokalitajiet li fil-jum tal-Eid iċċelebraw fit-toroq, festa ta' devozzjoni u tradizzjoni li ta' kull sena tiġbed l-eluf ta' Maltin u turisti.